Kemm jien irrabjat. Kultant inħares lura u nsaqsi, ma dejjem kont hekk. Jew ir-raġuni għar-rabja tiegħi. Inħares lejha u ngħid, imma t-tort tiegħi li spiċċat hekk. Imma le żgur li ma jistax ikun. Jien kollox indiha, kollox nagħmel għaliha. Saħbieb ma bqajtx inkellem ħabba fiha. Biżgur ibistku f'moħħi u ma jkollix għalfejn inkwieta. Jien irrabjat. Kultant meta nara kuntenta, iktar inħoss innarġu fija jbaqbaq. Ummal xiex nagħmel hekk. Jien inħobba, nadurha. Forsi għax jien irrabjat. Jiġi mix-xogħol, sofan. Familti dejjem kienu jdejquni. U iva ta' jirrabjawni. Kienu jidħlu fin-nofs biex ikomplu jkissruna u jitfgħu lil binthom fuq pedestall. Mhux għax ma ħaqqiex li tkun fuq pedestall. Allura kont ngħid, allura tort tiegħi. Wara kollox, vera jien kont naqra l-ġlied u kienet tefithom. Kienet tgħid li tiddejjaq tilletika u hemm kont nispiċċa irrabjat. Wara li konna niġġieldu kont nitħassara. U dejjem kont niskuża ruħi li żgur ma terġax tkun. Kien sempliċement żball, iżda hi dejjem kienet tara kif ħa tagħmilha 1000 darba ikbar milli hi. Ma mbagħad konna nerġgħu ninħabbu. Ninħabbu iktar minn qatt qabel. Kienet tafilli. U jien kont naffellila u konna nibqgħu mexxin il-qudiem. X'rabja. Ma' żmien bdejt nara f'dawl differenti. Kelli niftaħ għajnejja. Lek ħankompli f'da ċiklu. Jien kont se nispiċċa ħażin. M'għandix bżonn il-fjuri tiegħek jien. Għad ma bsarta minn dil persuna. Persuna li nħobb u li suppost ħobbni bla qies. Ejva, jien arrabjat. Rabja siekta. Rabja kbira. Rabja mistura. U rabja b'raġun.